l-akbar ġurnata wara ġurnata li l-ekonomija sejra l-qoddim. U ovvjament aħna bħala Partit Nazzjonalista aħna dejjem irridu li l-ekonomija tkun sejra l-qoddim għax dan huwa tajjeb. Imma ma nistgħux hemm. Il-ġid ekonomiku għandu jintlaħaq min-nies kollha u mhux igawdu biss il-ftit. Fil-fatt rajna ċifri li ħarġu ftit tal-ġimgħat ilu li juru li ma' 80,000 ħaddin f'pajjiżna raw tnaqqis fil-valur tal-pagi tagħhom u dan għaliex il-bdiet li nagħtahom ma kinux beżejjed biex jagħmlu tajjeb għall-għoli tal-ħajja u allura dan nikkonkludu li l-valur reali tal-pagi naqas u mhux żdied u jiena ndur u nidħol fid-djar u l-mistoqsija li dawn il-persuni jgħiduli jiena ma nafx tal-aħħar tax-xahar jekk sar ikolli biżejjed flus biex inħallas il-liċenzja tat-television. U l-mistoqsija li dawn il-persuni jgħiduli jiena ma nafx tal-aħħar tax-xahar jekk sar ikolli biżejjed flus biex inħallas il-liċenzja tat-television.